X'inhu l-parir tiegħek lil-nies li jaf minħabba donet minħabba l-invażjoni ta' Putin u li da għalla butcher, barbaru, whatever. U forsi wkoll ħabba li ma ġietx managed kif suppost is-sitwazzjoni ħanaddu minn kriżi. X'inhu l-appell tiegħek għal nies li forsi jibdew idaħlu f'moħħhom li jisma' da ħabba żob ta' suwed jew da ħabba ekku ħabba biex what is your message to them? Infatti bdejt nara naqra narrattiva li bdejt ngħid isma' anki jien nitkellem fuqha din. U nitkellem fuqha mhux għax jiena razzist, anzi jiena bniedem illi fil-ħsieb tiegħi dejjem kont illi jekk in-nies tista' tgħinhom u n-nies tista' anki ttellaħħom il fuq, huma x'inhuma minn fejn huma, l-ewwel kunċett ta' persuna jrid ikun id-dinjità ta' bniedem. Int min int fejn int x'int anki li ġej minn minorità. Ġifieri ejja nitkellmuha f'kif inhi. Il-kwistjoni kollha din illi meta tibda tinħass dik l-inflazzjoni u n-nies m'għandhomx il-flus u jibdew jiddejqu. Dejjem iridu jsibu qisu xi tip ta' scapegoating. U l-scapegoating l-ewwel ma jlaqtuha huma dawn. Jien nemmen illi għandu jkun hemm jekk għandek problemi anke ta' affarijiet illi jisma' tittara naqra stok ta' x'għandek ħaddiema hawnhekk. Jien fuq hekk nitkellem u nitkellem fuq hekk biex inti tagħti security. Ifri meta inti għandek l-awtoritajiet illi jafu li għandhom X number of workers li ġej minn dak il-pajjiż u qed iġibuhom u qegħdin jittuhom training, ġifieri l-idea hi li jekk jaslu pereżempju jinnaf minn pajjiżi li mhumiex fl-Unjoni Ewropea jieħdu training fuq il-kultura Maltija kif taħdem għax dawn huma nies li finalment qed ikabru wkoll b'xi mod l-ekonomija Maltija illi għax qed jgħinu fiha wkoll hemm care workers fil-public hospitals, fil-medical, ġifieri għall-ħars ma kinux huma waqt il-pandemija għax kieku waqt il-pandemija għax kien ikollna min jagħmlilna l-swabs, min jagħmlilna min jagħtina kieku m'għandix min jagħmlilna l-swabs. Ġifieri imma naħseb more than anything għandu jkun hemm jieħdu stock ta' kif in is-sitwazzjoni ta' kemm għandna nies u kif qed taħdem is-sitwazzjoni on the ground biex inti tkun tista' tkun in control tas-sistema. Jiġifieri mhux li ikollok sporadic sitwazzjoni sporadiċi li tibda tgħid il-laħwa x'diżastru għax inqalad dik kwistjoni jew dik kwistjoni u nibdew bil-medja nieħdu coverage, nagħtu coverage enormi. Jekk hemm problema, ejja nindirizzawha, ejja nsolvuha, m'għandhomx ikunu in-nies li qegħdin hawn bħalissa illi jiġu scapegoated. Mela tlaqna.